Ħarġajna edenaw l-għalix diskussjoni oħra, illum ħad diskutu ftit trobbija. U maħna, grazzi li naqat maħna Luke Vella, kif ukoll Ashley Kumbo, biex niddiskutu naqra fuq is-suġġett ta' trobbija. U Luke Vella ovvjament sidinni għax għandu tfal u għabel deċiżjonijiet biex jgħatta iktar ħin ma' tfal tiegħu. Interessanti ħafna anke kif iħares lejn il-budgeting u kif juħsib il-familja. Ashley b'naħa l-oħra l-istess kellu karriera li sejra tajjeb ħafna u għażel li prioritizza parti mill-identità tiegħu li huwa missier. Allura interessanti li nifhmu ftit l-esperjenzi tagħhom kif affettwaw kif ħarsu lej it-trobbija. Ħarit il-qom mill-ewwel bid-diskussjoni tagħna, il-mistoqsija ħad diskutu għaliex importanti li t-tfal inkunu magħhom fl-ewwel 6 snin. Nibda jiena? Ejwa. Tajjeb, il-bieraħ meta kont qed nirrifletti fil-mistoqsijiet kien hemm ħafna raġunijiet fejn tista' tgħid huwa importanti, imma jien personalment nemmen li għalija d-deċiżjoni kienet biex insirna fit-tfal tiegħi. Insirna fil-love language tagħhom, insirna fil-karattru, xi jħobbu, x'jobodu, kif ħan prova jiena niddilja bis-sitwazzjoni ta' tantrum, taf kif ħan preveni t-tantrum, jekk jiena ma nkunx magħhom dal-ewwel snin ta' ħajjithom fejn ħajrabbihom li xi ħadd ieħor, taf kif jiena ħatatini di handover meta il-carer ta' jgli speċ ta' isma' Rafael għal-mod tal-kelma jħobb kollox strutturat u inti tippreparalu l-ġurnata bl-schedule irid ikun jaf x'ħajamel das-sajf. Musa tajlek hekk, taf kif dit tkun għandha xeba tfal toħseb, so jien nemmel the highest, the most important is to nkun nafhom iktar, taf kif insir nafhom iktar. Dik kienet għalija. Jien naħseb qed ingawdi issa il-frott, Andrew għandu 11, għajja 11 sena dal-waqt. U l-ewwel 6 snin naħseb jiena veru sirt nafu kif qed ngħid tajjeb inti. Ma naħseb hu sar jaf lili wkoll. Ġifieri jiena kont pjuttost ktib miftuħ eżin jistjara reazzjonijiet tiegħi, sar jaf jien x'inħobb, sar jaf jien forsi ġurnata differenti minn oħra. Jien dejjem żammejt moħħi li t-tfal, it-tifel, huwa xi ħaġa li qed tassorbi. Ġifieri mhux xi ħaġa li għandi qisha biċċa plastisin jew fuħħar u ħaniffurma kif irrid jien. Ġifieri dan dejjem kien on alert li l-papa b'dik ir-reaction jista' jkun l-lum forsi ftit irrabjat jew naqa' kuntent. Allura llum il-ġurnata l-fatt li kiber f'dawk is-6 snin seta' llum qed ingawdi l xi ħadd li nista' nagħmel conversation miegħu, in-non-verbals tiegħi hu jaf jaqrom bħalma jien naf naqrom. U qed ittini l-lok ukoll biex ir-relazzjoni li għandi miegħu issa qiegħda tiżviluppa iżjed. Ġifieri llum qiegħed f'punt fejn hu jifhem iżjed jekk jien għandih feedback pereżempju. Ġifieri m'iniex qed nibdissa, jien nintih feedback minn meta kien għadu żgħir. Imma x'qed nieħu qed naħsad issa dawk l-ewwel 6 snin fejn dan kiber miegħu jien kbirt miegħu, għax jien kbirt ukoll minn dak iż-żmien. Ġifieri illi kbirna flimkien essaġġ, kbirna fuq livell personali, professjonali, l-esperjenzi tal-ħajja li ma kenniex kontroll fuqhom. Ġifieri pereżempju jien nżomm f'moħħ it-tifel meta kien għandu dak iż-żmien. Kien iż-żmien fejn anke kellu joqgħod id-dar, ma setax joħroġ pereżempju. Illum ngħidu kemm ilu dak iż-żmien għexniha. Ġifieri t-turbulenzi tax-xogħol jien u ommu rridu naraw kif ħallaħqu. Rridu nżommu lilu għaddej. Ġifieri naħseb għenet ukoll dak iż-żmien illi hu seta' jserraħ moħħu illi meta kien fil-perjodu daqstant tiebes emozjonalment għalih ukoll seta' jserraħ moħħu li jien qiegħed hemm u available, mhux irid jara jekk jien għadniex available jew le. Jiena xaqt naqsam magħkom di riċerka li hija mill-sebgħinijiet. Aħna min jistudja psikoloġija l-Bowlby u fejn jidħol attachment. Attachment huwa l-attakkament li jkollna l-bond li jkollna ma' tfal tagħna. U nemmen li ħafna mill-psikoloġija hija mibnija fuq din l-idea li l-ewwel 6 snin huma l-iktar 6 snin importanti għal moħħ immanka il-bond li jitgħallem it-tifel jew it-tifla fuq relazzjonijiet. Allura jekk hemm din riċerka li hija vera ċara. Hemm riċerka oħra li tgħidlek li l-familja hija l-aġent primarju ta' soċjalizzazzjoni interazzjonijiet ma' tfal. Ġifieri hemmhekk inti it-tifel qed jitgħallem iġib ruħu ma' ħaddieħor f'dawk is-snin. Jien naf jiena ġieli jkolli għalliema jew anke ġenituri jinkwetaw għax it-tifel qed jikdem.
Tajjeb, għax fil-verità primarjament il-bniedem is-snien apparti li biex nieklu huwa wkoll għodda biex nweġġaw il-ħaddieħor biex niddefendu lil nafusna. U mbagħad is-soċjalizzazzjoni tagħna, il-child care center, il-ġenituri jgħalmuh li ma jistax jikdem, dawn l-iktar importanti. Għal kif morna minn hemm li dija xi ħaġa pruvata inna niddiskutu, għalfejn taħsbu li minn hemm morna għal malli jkollok 3 xhur it-tifel tħallih għan xi ħaddieħor. Jillu, nettet nħu baż b'din riċerka għax vera nemnu li aħna speċjalment il-klikka ħanajdu ektana u l-klikka ikbar minn tagħna ġili għajdu ma xinti għalek għamelek għax ma tibatux childcare, eżempju, jon kella emmek tibatu childcare ħej jitallem jissoċjalizza, qed tifhimni, imma aħna l-verità hija li huma m'għandhomx bżonn tfal li huma tal-età tagħhom biex jissoċjalizzaw their peers, qed tifhimni, so qed ngħid ġifieri di vera kontent biha din ir-riċerka. Ewwel mistoqsija tiegħek jiġifieri morru għal-ħajja, l-stil ta' ħajja li kulħadd qed jgħix fiha u sfortunatament. Hemm ċertu demands, hemm ċertu expectations, hemm għal xi qed nibatuhom childcare ma ħsibx jiena biex l-om tmur tagħmel xara u l-missier imur jilgħab futbol ma' sħabu, naħseb jiena xirdu jaħdmu, għandhom ċertu targets ta' kemm iridu income fil-familja tagħhom u hemm ċertu taf kif hemm need li jaħsbu li hemm bżonn, ma fil-verità m'hemm bżonn ċertu needs, qed tifhimni? Inti semmejt li t-tifel għandu 11, ġifieri d-di ta' 6 snin naħseb se tkun prova stess tista' ngħidlek ara, jiena l-ħaqt żmien għax di ta' childcare tinsewx li hija realtà ta' dawn l-aħħar snin. Meta daħlet l-iskema. Ġifieri l-ħaqt żmien fejn li tibgħat it-tifel tiegħek childcare kienet xi ħaġa ta' barra minn hawn. Ġirina, meta aħna Andrew ma kienx pjanat tajjeb, ġiri konna għanna kif iż-żewġna jenu l-mara, ħagġa ġib l-oħra. Love baby mela. Passion baby kienu għallu li jgħidulu. Ridna naraw kif sanaddattaw ġiri l-pjanijiet kollha li kellna kienu tħarbtu, għazin l-lum nejdu mnalla seħħek ta'. Imma il-mara ħarġet bil-maternity, kella meta Andrew kellu 6-7 xhur. Bdejna naraw s-sen għamlu, ġiri naqqas il-trafik ta' childcare ma l-ħaqtux. Ġiri l-lum japplikaw għal-childcare kunu għadhom pregnant, l-ommijiet u għek, ġiri niftakar moġġu childcare center, 2 weeks qabel il-mara tibda taħdem, aħna nistit relax u kol nammetti ta' konna ħafna zjed. U għalt nisma għandi tifel, ħajċaqlaq minn ħajitla klassi, tistaw ġibuħaw. U niftakar il-messagġi li jien arċivejt bħala missier meta t-tifel tiegħi kien sejrġu childcare. Kien li nqis li minix missier tajjeb biżejjed. Ġifieri jien niftakar li tkun qed titkellem ma' nies differenti u jgħidulek se tagħmel kif se tagħmel bit-tifel u hekk. Ma niftakar tgħidulhom isma' ħanieħdu childcare il-mara tiegħi taħdem bix-shift. Allura childcare ma kienx bżonnu kuljum, imma nixtru konna xtrajna sigħat, kienu mur darbtej f'ġimgħa, kien hemm ġurnata minnhom twila, minn xi 6:30 is-7 sa xi l-5 l-5:30. U niftakar in-nies kienu jgħidu li miskin jaħasra ħadd ibatu hemm, ġirien kont ġaqjat tajjeb dak iż-żmien. Illi qed inħossni li qed nonqos, ġifieri illi qed nonqos ukoll xi ftit jew kont inħoss lil ommu, forsi dit instema ftit sessista llum tajjeb, imma jien kont inħoss li qed nonqos il-ommu illi minix qed nipprovdi biżejjed biex ommu tibqa' d-dar tajjeb trabbi lilu u jien nkun il-breadwinner tal-familja, ġifieri. U naħseb illi ġejna għal-realtà li ġejna l-lum, naħseb aqqas nafu kif ġejna. Ġifieri jiena meta n-nies għalihom hija awtomatika l-lum li kellhom il-baby u waqfu sena, waraw kif jagħmlu childcare, ġifieri aħna pereżempju qasilna n-niet. Ommi ma setax tassisti għax ommi kienet għadha taħdem full time. U l-kunjata tiegħi xtaqet imma fiżikament. Forsi dak iż-żmien ma kienx tammettiha ta' imma ma kienx tifla illi kollha tifel tarbija bid-demands kollha tagħha titrabbija u tagħmel ma kienx tifla. Biex jien naħseb li ġejna f'pożizzjoni, ġejna f'sitwazzjoni li ma nafux kif ġejna fiha, imma kellna niġu, kellna nadattaw. Jien hekk naħseb.
Minna timexxi jisnu ġabna f'din il-pożizzjoni fejn minn flok il-pajjiż ħanajdu hekk as a collective is family orientated, it is more career driven to boost more the economy. Taf kif? U jkun hemm iktar għaxin naf li ma kellix ċans nirriċerka biex inkun nista' imma hawn pajjiżi fejn jissapportjaw iktar lil missier ikun iktar mal-familja wara tarbija titwielet u pajjiżi fejn naqsu l-ġranet tax-xogħol u s-sigħat għax hemm issa li taħdem iktar mid-dar, eċetera, eċetera. Ġifieri jien naħseb għax kif jisna fiċ-ċirkomstanzi dak li d-deċiżjonijiet ħadhom naħseb b'intenzjoni tajba li ovvjament jagħtu child care b'xejn, imma jien hemm repercussions li huma pjuttost negattivi naħseb fuq il-familja jiena. Però anka Ashley ħammura li sejt inti wkoll anka l-fatt kif semmejt inti ma kienet taħdem. Di realtà llum il-ġurnata n-nanniet ċans kbir li jkunu qegħdin jaħdmu ġifieri bil-forsi tmur għall-alternattiva oħra. Forsi qabel dik ma kienx dik il-problema, ġifieri nafu ħafna tfal. Llum il-ġurnata li kibru ma li trabbew ma n-nanniet ukoll. Ġifieri dik realtà oħra li bil-fors kellna nfittxu alternattivi oħra u din naħseb kienet. Għanajdlek jiena, ommi ma satax ma taħdemx, ġifieri int li ftil-missieri żgħir kellna 12 u to make ends meet, ommi kellha toħroġ taħdem. Ġifieri ommi kienet taħdem ftit naqriet l-emmolaw. Ma mbagħad meta ġiet ir-realtà li ġiet, bdiet toħroġ taħdem iftakara tagħmel 2-3 jobs, ġifieri Monday to Friday, over the weekend, li kellek jiena kelli 12, uħti kellha 9, xi ftit jew wisq adattajna. Ġifieri jien trabbejt f'dik ir-realtà fejn inti tasal id-dar mill-iskola dak iż-żmien. Ommi kienet tagħmel mezz li tkun hemm u ħafna drabi hemm kienet tkun imma niftakar li on a Friday tiġi mill-iskola u ommi tkun ħierġa biex tagħmel is-second job pereżempju. Ġifieri dak iż-żmien forsi ma kienitx in-norma. Illum naħseb hija li ftit iktar normali. Jien naħseb li għandna kwistjoni ta' priorities ukoll però. Ġifieri jiena di parti tiegħi kont għażilt jien x'nagħmel. Ġifieri jiena ma kellix pressure biex nibqa' għaddej bix-xogħol, ġifieri fi żmien meta kellna lit-tifel aħna lif kelli jien 24 siegħa. Ġifieri tqassamhom fuq 3 ijiem jekk ikollok il-ġurnatijat 8 sigħat, jekk għandek waħda 9 u 7, imbagħad tara kif se tagħmel. U jien niftakar kont qedtilha lill-mara tiegħi jiena 3 ijiem ħanieqaf. Għandi mela mxejt il-mixja miegħek. Għamilt kull pass u l-ewwel naqra ġifieri meta żdiedu s-sigħat jien fraħt għalkemm ma gawdejx minnhom, jien niftakar ma tħadd 15,000 minn tiegħi. Għatta l-inqas għanna anka l-marina ma konċ nafx ġej id-dar. Jien niftakar kont persuna li kont ninkwieta ħafna, ma allura anka money wise konna minna ħafna preparamenti, niftakar taċ kien xtrajna toiletries, ġellum nitħaka per eżempju, ma kienna stock ġol box room ta' affarijiet ta' biex taħsel il-ħġieġ u tagħmel ma nafx kemm domna nużaw minnhom. U x'kienet raġuni? Għaxin kont naħseb li mussallaħqu money wise. Għara preparajtu minn qabel. Fi żmien meta Angel kienet sax il-mar Angel jisimha, fi żmien meta Angel kienet ħadd tkun wieqfa mix-xogħol jiena ma kont ħsibt li ħankunu bil-paga tiegħi biss. U allura konna xtrajna ħafna affarijiet, mentri fir-realtà di baqgħet iddaħħal xi ħaġa kull xahar bej il-leaf, bej li kellha tieħu, ġib bqajna għaddejjin xorta. Imma dak iż-żmien niftakar ġifieri mmorru nixtru toiletries u l-mara tgħidli iwa daw kemm tagħmel, u ngħidilha inti ġib li ma mmorrux ninqabdu f'xi xahar jiġi xi xahar xogħol u issa ma jkollix biex naħsel il-ħġieġ pereżempju. Imma niftakar l-ewwel 2 weeks meta kellna l-Landru jien kont għattin ħanem qasmu għalli mmur għax-xogħol ma kelli. Ma nafx dik kienx ta' minni raġel biżejjed jew le dak iż-żmien, ma jien l-interess tiegħi kelli nkun missier. Għadu ma jiena r-rol ta' missier għalija huwa importanti ħafna jekk mhux iżjed mir-rol professjonali li għandi. Kemm interessanti semmejt ta' 3 ijiem leave jien it-tifla tiegħi għandha sena u nofs u l-ħaqt bleżat tal-10 ijiem leave. U mhux biċċajt wara 3 ijiem li għamilt mat-tifla jien għad kieku f'dak normali suppost irid nidħol għax-xogħol issa. Ma stajtx nifhimha kif minn ma kienx jħolli fiktar kif tistinti wara 3 ijiem, mhux biss għat-tifla imma anke l-mara li moment li qed titgħallem kollox flimkien din l-ewwel tarbija tiegħek qed titgħallem kollox. U anke li kien nifsek bħala raġel. Ukoll imma qiegħed mat-tarbija
Ma bacċu. U koll, pero, ek bdejna, naħseb kif nistajn nħalli l-mara weħeda u wara 3 ijiem, għax dak kull ħaġa li tagħmel kollox ġdida li jiġifieri. Anke ikun ħlas li huwa ħanejdulu plain sailing. U koll Bla bla dubju. ftit id-dar ġurin, niftakar għandi di kreatura ġdida, tiegħi. Dipendenti 100% fuqek u fuq. Jien niftakar kif il-midwife ta' tuli fidil dat tifel id-dinja nbidlet dak il-ħin. Niftakar għat jien issa madnix jiena niddeċidijin x'nagħmel. Ħajti titiddur ma dal-imbierek issa. Niftakar hekk kien il-kliem. Mbagħad niftakar jien hekk anke meta ħarist lejn il-mara u jisset il-jat u hekk għandna isma' issa il-prioritajiet f'ħajjitna nbidlu ġifieri fuq il-kuntesti kollha mhux bejnietna biss. Luke, ta' 6 snin inta ovvjament l-ewwel 6 snin li tqatta ma' tfal huma importanti ħafna. It-tfal tiegħek kemm għandhom? Kif kemm tista' dominanza vera dil-biċċa xogħol għall-mod kif trabbi inti u kif tara fuq it-tfal tiegħek? Kemm għandhom żmien? Kemm għandhom żmien? 5, 4, 2, 6 months. Ġifier ta' 6 snin diġà għadek għaddej minnha ma' tfal kollha dak għaddej minnha. U kemm ma taħseb li vera dir-riċerka ta' l-ewwel 6 snin kemm importanti li tqattamhom hija. Ifhem, aħna ħassejnija mhux għax irriċerkajna, iżda ħassejna li xtaqna nkunu hemm peress li konna nafu li huwa żmien fejn kif qal Matthew li aħna il-moħħ qed jifforma sewwa u xtaqtu jifforma bl-influenza tal-omm u l-missier. Le, ifhem, fis-sens aħna ma nistgħux ngħidu t-tfal tagħna huma jew jirreġixxu aħjar minn tfal fejn il-ġenituri tagħhom mhumiex preżenti għax inkollu jaħdmu, ġifieri m'għandix dik nista' nqabbel jiena, imma kellna l-għalliema ta' tfal li tal-ikbar tnejn ġifieri ta' Rafael u Teresa fejn ġibduna l-attenzjoni u tawna inkoraġġiment u għalulna bħal speċ ta' jidru tfal li għandhom ċertu skills li jidru li għattaw ħafna ħin magħkom. Taf kif jiġifieri Rafael għadu kif għalaq 5 jaf jagħmel scrambled, jaf jagħmel omelet, jaf jagħmel pancake waħdu. Jiġifieri t-tifla taf tifqa' bajda mingħajr ma tagħmel mess. Iż-żgħira li għandha taf tiftaħ il-fliexkun tal-ħalib u tferra mingħajr ma twaqqa' fis-sens għax intuhom dawk l-skills li jitalmu fid-dar u and they are empowered. Jiġifieri aħna fil-bidu jiena nammetti li kont insiba diffiċli biex I let go u nħalli lilhom jafġu jħamġu sakemm talmu, taf kif imma mbagħad eventually mat-tielet tarbija I got it. And għax rajt ovvjament il-frott fit-tnejn l-oħrajn. Ġifieri kelli ħafna opportunitajiet fejn s'issa raba waħda nimprovja bħala missier għax dejjem qed nitgħallem, and bħala ġenituri nkollu qed nitgħallmu kontinwament u t-tfal kif qatt inti għax li jalmuna huma, jiġifieri kabruna huma u ituna ħafna paċenzja. Imma jien dik li Iġifieri isek li qed nieħu biex nisimak tajt huwa kemm anke inti għandek iċ-ċans tara daw l-improvements iż-żgħar li forsi kieku inti moħħok jgħid x'imkien ieħor bla ma trid dawn l-affarijiet mhux ħadd tkun daqshekk intjum magħhom. Ekku. Mhux hekk jiġifieri inti qed titkellem fuq daw l-affarijiet iż-żgħar li inti ħdimt għalihom. Jiġifieri li tiftaħ il-ħalib u tferra bla ma twaqqa' hija skill li forsi ma jtismagħha jgħidu hija. Imma fil-verità turi li inti qed intjum mat-tifla tiegħek u mat-tfal tiegħek u tajtara wasseta u llum ħanalmuha xi ħaġa ġdida u tal-omlet huma kollha affarijiet li mhux li tagħmel l-omlet biss, jiġifieri inti l-idea tiegħek mhix tqgħod bil-qiegħda tiegħu jagħmlulek li kien tfal. L-idea tiegħek hija l-empower. Kulħadd trid jagħmel dish fil-ġimgħa. Ħallien nagħmel darba u mara tagħmel darba. Dik idea tajba. U mbagħad darba nordnaw. So dinner is ġifier ħan nittrejnjhom. Dak qed tipprepara l-tfal għal iktar tfal biex ikollok waħda kuljum. Le, ma le, anka ġast mhux ġifieri anka li jiklu waħedhom, ġifieri kemm ġenituri fejn qalu ġifieri kemm taf tikol waħed. Aħna dak il-ħin ngħidu
All right, mela għaliex jiena taf kif tkun anke mill-karattru tal-persuna fejn ma tibżax u tipprova empower, taf kif bl-Ingliż għedu empower, bil-Malti kif ngħidu għax weħilt eżatt, imma tinkoraġġixxi u tagħtihom il-poter fihom biex inti tħallihom huma jkollhom konfidenza fihom innifishom, ħalli huma anke bħala soċjalizzazzjoni, jiġifieri jien narahom kif man-nies li huma tintaqgħu għall-ewwel darba, kif imorru magħhom. Jiġifieri dan nemmen li huwa kollu frott tax-xogħol li aħna qed nagħmlu ta' priorità fil-ħajja tagħna. U di xi ħaġa li ftit ta' xwilu kont qed nagħmel xi workshops lill-għalliema ġew skola primarja. U kien hemm għalliema għadhom żgħar, għalliema naqri kbar, tajjeb 50-60 sar għandhom iktar esperjenza. U ħarġet fi gruppi differenti ma kienx id-diskussjoni, ġifieri mort hemmhekk fuq team building, imma li beda joħroġ ħafna huwa li minn ġenerazzjoni oħra ta' tfal kemm qed jaraw li social skills huma batuti fihom. Anka kif jissoċjalizzaw ma' ħadd ieħor u anka affarijiet ta' indipendenza bħalli taqfel l-att. U meta bdejt insaqsihom isma' x'inhi x'qed jiġri għalfejn taf kif għax illum il-ġurnata nafu li tfal huma intelligenti iktar minn ġenerazzjonijiet oħrajn ara kif ma jafux jaqblu l-att. Għax m'hemm ħadd li qed ipoġġi bieda magħhom u jgħallimhom jagħmlu dak il-att. Issa mhux il-att, imma dak il-att xi jirrappreżenta. Jien hekk kif qed titkellem inti jisuġġini flashback ta' vera hekk inweġġa, ġifieri ġenwalment inweġġa kif nara jaħasra ġifieri, għandi bżonn ngħid jaħasra wkoll. Meta pereżempju noħorġu niklu f'restorant, kemm nara jaħasra l-ġenituri jibbiżaw li jħallu tfal ikomplu magħhom fuq madwar il-mejna mingħajr mobile jew tablet għaddej. Ġifieri jien naraha ħafna, ġifieri mhux ġo restorant biss, ġifieri anke ġieli konna mistedni għand in-nies u t-tifel jew t-tifla biex tiekol irid ikun hemm xi ħaġa għaddej. So, jien naħseb qed jinjonqsu kif tajt hemm ċertu biża' fil-ġenituri li jaffaċċjaw ċertu sitwazzjonijiet, ta' tantrum, allura tkun anke minnek, jiġifieri jekk kienet tifla ħetajja tjodaka ma titx l-għanet tagħtik xejn ħadd ieħor. U ġifieri jien waħda li tweġġu ġifieri t-teknoloġija għalkemm hija verament tajba qed ukoll qed tneħħi ċertu skills lill-parent, il-ġenitur li għandu bżonn biex irabbi jew tipo isma' qegħdin madwar l-ikel, let's make a conversation, ejja ħempinġu għall-inqas, jew ġibu jien hemm ukoll li sirna niġġudikaw ħafna iktar b'mod krudili lill-ġenituri wkoll, ġifieri kultant ħanġudikaw il-min għandu it-tfal fuq il-laptop, fuq il-tablet. Imma fl-istess jien ħanġudikaw il-dik l-om li t-tifla għamlet tantrum ukoll kif qed tajt inti, ġifieri qed inkompli ma li qed tajt inti li kultant. U jien mhux qed niġġudika l-ġenituri, tajt ġifieri mind you, I'm just saying that unfortunately. Minħabba dal-judgment. Eżatt, dak il-judgment. Li tant iridu jagħmlu hekk il-ġenituri għax jibżgħu mill-ġudgment. Eżatt, ma jistax ikunu tfal, it-tfal tagħna. Tkun perfett il-ħin kollu. Għalhekk. Allura jisek flok il-gażaża għax ta' 3, 4, 5 mux ħattijom għazaza, ħattijom il-tablet ma jmux jitelfu l-nis l-oħra fej qabel jekk it-tifelet ikun iktar imqareb jew qed jiġri jew hekk jisu l-komunità ta' ġo restorant ħadd jiġi flimkien u ħadd kompli ma dak il-tifel jew ħatejn lill-om jew il-missier, imma l-lum il-ġurnata kważi nħarsu nitnafru ngħidu ma nafx fejn jġibuhom magħhom jekk ma fux jieħdu ħsiebhom u ngħiduha b'mod li ġieli ħajsmawha wkoll. Allura llum il-ġenituri tant għandhom jisu kultant ngħid jisu sirna kontra tfal. Bħala soċjetà jinġieli kelli konverzazzjonijiet ma' ħbib tiegħi jgħidulek klieb ma jdejqunix fuq ajruplan, imma tfal jdejquni. Klieb ġo restaurant ma jdejqunix, imma tfal jdejquni. Allura jisu anke l-fatt li dawk it-tfal huma l-ispeċi tiegħek stess, il-kelb mhuwiex tal-ispeċi tiegħek stess, tifhem? Imma iva għandna dil feeling kultant kontra it-tfal u l-istorbju li għamlu hija naturali naħseb. Għaliex taħseb, Milux rajt interessanti. Milux rajt riċerka li ħazditni ħafna u anka naqgħod kif impoġġija, imma di riċerka kienet dar-raġel ħoloq gaġġa kbira tal-ġrieden u
f'dil gaġġa għamel kull tip ta' jisu Luna Park għal-ġrieden, tajjeb. U għamillom ikel bl-abbundanza, għamillom kollox. U da' ġrieden kienu vera kontenti. Tajjeb mill-behavior tagħhom kien jaf li kontenti. Meta kienu kontenti, x'jagħmlu l-ġrieden bħal kull speċi oħra ikatru. X'għamel da ma bedix neħħihom minn hemm il-frieħ u ġrieden l-oħra, ħallihom kollha ġol l-istess gaġġa. Gaġġa kbira ma xorta. Daw il-ġrieden kollhom ħafna tfal u multiplikaw. Meta multiplikaw, il-ġrieden stess bdew idejqu lil xulxin, jifrustraw ruħom iktar malajr, imorru għal eżempju ikel ħajitħanżru iktar għall-ikel u bdew jagħmlu inqas tfal. Li meta tħares li s-soċjetà tagħna hemm ċertu paralleli. Li meta llum il-ġurnata il-popolazzjoni kibret ħafna. Isek tajt jista' jkun li din f'sitwazzjoni fej tantaw nies li dejqun in-nies, jista' jkun li jisu li nfittxu m'għamlux iktar tfal u għal-mod tagħna kif nikkontrollaw anka il-popolazzjoni tagħna stessa xi tinħossuna claustrophobic. Ma nafx hija riċerka li rajt u l-paralleli għamilthom jiena, jiġifieri mhix ħaġa xjentifika, imma meta rajta niftakarni niksaħ u għedt wow. X'kollha interpretations daw? Mhux hekk? Kollha interpretations nistgħu napplikawhom kif irridu u meta rridu. Ġifieri jiena illum il-ġurnata tara li jiena aħna it-tifel kien imdorri nieħduh magħna. Ġifieri ikollna dates jienu l-mara nippjanawhom minn dejjem. Però it-tifel dejjem kien jiġu magħna. Aħna niftakar meta beda jikber aħna konna ngħidu it-tablet ma ntuwilux sakemm jagħlaq ċertu żmien. Jekk jiena b'missieru qed niġi relax tiegħi xejn intfajt naqra fuq is-sufan qatt nilgħab ftit bil-mobile jew qed nara t-television li huwa screen time ukoll. Mingħajr ma rrid hemm spiċċajna, ġifieri anke l-aċċess għat-teknoloġija ma stajniex inżommu, ġifieri tipprova kemm tipprova żomm ma kienx jirnexxin. Allura konna għamilna regoli ċari li jekk aħna qegħdin mal-mejda tal-ikel, pereżempju jien u l-mara nistenna minn xulxin biex niklu minn dejjem hekk konna. Ġifieri jekk lesti x-xogħol bit-satart, jiena nistenna l-mara tiġi mix-xogħol. Tal-inqas għajjena kemm hija għajjena ġiet sibna l-platt, normalment tkun sajritu wita ġurnata qabel, ġifieri m'iniex liktar wieħed bieżel ġol ċina. Tal-inqas kilna flimkien, kena dawk it-30 minutes fej poġġejna kif kienet il-ġurnata tiegħek. U anke it-tifel tgħallem illi jisma' dak huwa ħin family time ma nafx tgħidlu. Maħna qegħdin hemm mal-mejda tlieta laħna, m'hemm xejn xi jtellef. U tkellimna, anke jekk m'għedna xejn imma kilna, anke jekk hemm is-silenzju kilna. Allura anke meta noħorġu il-mara kienet tħobb iġiblu t-toys lit-tifel flok it-tablet u kien joqgħod jelab. It-tifel tiegħi tgħallem jelab waħdu. Għandu trabba waħdu, għandu ħafna ħbieb, għandu ħafna attivitajiet. Però meta konna nkunu aħna anke jekk ħriġna morna passiġġata, m'hemmx tfal oħra. Għandu l-kuġini, all right, jelab magħhom. Imma u meta ġejna biex imbagħad il-fatt li hemm regoli xi ftit ċar, kienx hemm xi regoli ta' barra minn hawn, ma' basic rules. Jien ma kellix bżonn ninfurzhom. Għaliex għax dan minħabba li iktar jien milli ommu, ġifieri aħna d-dar għadna naqa tradition, l-om li iktar li tfisset naqra, jien dak naqra iktar nfisdu ta' wkoll. Imma hemm iktar limits. U naħseb din is-sitwazzjoni għexnija. Meta t-tifel mbagħad meta jħossu komdu jgħidilna u x'ħoss li jista' jagħmel. Ħantikom eżempju, meta dan beda jmur l-iskola waħdu. Ġieri aħna vera ma noqogħdux bot mill-iskola. Għada ġi u lill-ommu alla ma jiena rrid nibda mmur waħdi l-iskola. Ommu li kien naqa' protection tagħha li trabbit fija hi wkoll. Le u ma nafx u forsi imma dak konna jien noħroġ il-kelb, it-tifel jiġi miegħi u ndaħħal it-tifel l-iskola ġi dak triq kien jafa. Kien jaf minn fejn għandu jaqsam, jaf fejn għandu jdur. Ma niftakar kontattela isma' da jekk qed jgħidilna sinjali li qed iħossu kapaċi jmur. Ma niftakar konna bdejna jiġi waħdu mill-iskola. Ma li beda jiġi waħdu, bdew jiddakru tfal oħrajn. Tamparu u bdew jiġu tfal oħrajn. Illum il-ġurnata jien ġieli nkun bil-lif. Nagħmel mezz li meta jlesti mill-iskola fis-7 u 10 saħan inqabad tax qatmettilu di. Imma kont noħroġ nistenniħ fuq l-għadba, kont nieħu mhux għax ma nafdax lilu, ma kont nieħu pjaċir, nara ġej ma' 4-5 tfal oħra.
Allora jiena serraħt moħħi wkoll li dan it-tifel li missieru meta kien daqsu kien vera riservat mistħi kważi tiddiskrivih bħala stramp. Da t-tifel għandu l-ħbieb ifittxuh, jiġu, ikomplu miegħi wkoll bħala l-papa tiegħu, ġifieri aħna naqampjena tar-ram bħalissa l-Interkom bil-ħsara. Ila bil-ħsara. U allura aħna id-dar tal-qampjena, daw tekku l-qampjena għax kien darba qatawa l-katina u joħroġ il-kelb jimbaħ. Ġifieri li jenet ukoll, għenit ninserraħ moħħi. Illi xaħġa zaħira xtajt dajmur waħdu l-iskola, minn hemm tibda, imma kif tiżviluppa, kif tevolvi, kif attinti mbagħad, stata tisserraħ moħħi u anke l-interpretation li tagħti għenet ukoll lili u lill-mara tiegħi, naħseb il-mara iktar minni, insiru nafu wkoll il-ġenituri tal-ħbib tiegħu. Ġifieri llum il-ġurnata pereżempju aħna hemm kopji ħbib tagħna u ħbib sew tagħna, ġifieri qattajna l-miliet flimkien, morna nikkampjaw flimkien. Li jien kont naf missier minnom, imma sirna nafu l-xuxin, missier minnom għax konna niltaqaw inwaslu tfal sa' kem jidħlu l-iskola l-kinder, naf kif irġil konna nkunu ftit, isek tiltaqa, tmur isek il-għajtek, naf kif, għad inta fatejt kelma, daqqa fuq il-fuq, tibda bit-temp, unbat forsi tinnota beġġi u tinnota basketta tim tal-futbol u tibda. Liħor konna nafu l-xuxin, u ma bdew jiltaqaw il-mużew, u jiltaqaw il-nisa. U per eżempju, da wieħed minnhom ma ħanajt xejn. It-tifel ma kienx baqa' jmur skola magħhom, beda jmur skola fraħal differenti. Però l-ġenituri xtaqgħu li da t-tifel ikollu ħbieb mill-lokalità tiegħu wkoll. Allura apart il-mużew u attivitajiet oħrajn, dan tifel li ju jkun ħafna magħna u tagħna jkun ħafna magħhom. Ġifieri anke aħna bħala koppji għamilna ħbieb ġodda mal-ġenitur mat-tifel tagħna stess. Ġara kemm kibret. Qed titkellmu ħafna b'mod pożittiv il-ħin li qattajtu ma' tfal. Jiena naf li tnejlintkom kellkom karriera u naf li tnejlintkom kontu tibbrillaw fil-karriera tagħkom, dik il-verità. Xi tlaqtu biex tqattaw iktar ħin ma' tfal? Xi tliftu? Jew x'għażiltu li tgħixu mingħajr ma nafx l-imkelma ħnuża. Jiena xorta nuża kelma tliftu għax naħseb jiena meta inti tagħmel għażla dejjem ittażel li jkollok ħaġa u titlef oħra. Meta ħadna dik id-deċiżjoni, jiġifieri jiena irrealizzajt li l-karriera li kont fiha dak iż-żmien, jiena kont fil-hospitality, jiġifieri għamilt 15 years fil-hospitality u jiġifieri tlajt l-iskala u kont waslet at a peak. Li bdejt vera tejn fil-ċina, eżatt, u bħajtija li tejn il-koncept ta' restaurant. Mela, ekku, ġifiri bħala karriera fil-hospitality industry u fej anka Malta kelli ħafna opportunitajiet, imma jiena sifirt ħafna grazzi ta' din il-karriera, ġifiri mort Londra, ħdimt il-Libja, wara mbagħad ġejt Malta, għejnt ukoll żewġ restaurants li huma popolari għaw Malta biex ġifiri kont on a roll, mbagħad klaqt l-Arġentina, hemmhekk ukoll bdejt f'Buenos Aires naħdem ġo Polo Farm, jiġifieri konti għattajjeb. Imbagħad kemm okkażjoni fejn missieri marat u rġajt ġejta u Malta. U meta marat missieri isek hemmhekk tibda taf kif isek tiġi naqa' ix-xukkjat u tiġi iktar aware. U peress li waħda mir-raġunijiet ta' din id-deċiżjoni hija frott tal-li tlift il-missieri u missieri ma kienx nannu, eċetera, eċetera. Ġifieri waħda mir-raġunijiet kienet hekk għax missieri miet ta' żgħira fejn jiena qatt li jien ma nixtieqx immur kif ngħidwa fil-ritmu maġġel fejn irrid inkollu naħdem eżempju qed tifhimni. Jiġifieri hemmhekk jiena ħadd deċiżjoni fejn naħdem xi ħaġa differenti, fejn minflok naħdem ħin kollu naħdem mit-tnejn sal-ġimgħa. Ġifieri hemmhekk bdiet l-opportunità fejn jiena ħadd stop qatt mela jien issa ħanaqbad li tallimt, ħanimplementaħ ġifieri minn xi ħaġa totalment differenti mort għal sales fejn imbieħ l-affarijiet tal-ikel u mal-restaurants u qed naħdem iktar sigħat iktar jagħmlu sens għall-familja tiegħi, għall-lifestyle tiegħi. Paga ovvjament naqset, kelli nibda mill-qiegħ, nitgħallem affarijiet ġodda, ġifieri
kollox kien ġdid għalija, imma bdejt nagħmlu b'mod fejn jiena l-inqas nista' nkun hemmhekk. Issa tu sejtol, ġifieri jiena ukoll Raffel għandu 5 u Teresa għandha 4. Meta ġrad dis-sitwazzjoni wkoll ta' aħna rridu nkunu iktar mat-tfal, ġiet iktar sempliċi għalina għax inqalat il-pandemija tal-COVID, jiġifieri ngħiduha kif inhi. Jiġifieri dik kienet ukoll push għalina fejn għattajn iktar ħin mat-tfal u bdejna naraw kif għandna naddattaw, qed tifhimni, u hemmhekk imbagħad spiċċajna paga waħda. Mbagħad hemmhekk irrealizzajna li paga waħda u minima ħanajdu hekk stajna ngħixu, qed tifhimni, allura bdejna nitalmu l-iskill ta' budgeting fejn aħna mbagħad bdejna bil-income li qed indaħlu kif ħan nistgħu ngħixu. Qed tifhimni, ġifieri kif ħanħallsu l-kontijiet, kif ħanrabbu, qed tifhimni, u bdejna noqogħdu attenti kif nużaw il-flus tagħna u hekk, ġifieri hekk qisu ġara li mxejna hemm. Issa bħala karriera jiena ma tantx jisni ħassejta li tlift ħafna għax kif ngħidha kif inhi jiena persuna li jisni dejjem xtaqt inkun the man of the house fis-sens il-mara toħroġ taħdem u jiena hemmhekk inrabbi. Naddaf insajjar u hekk ġifieri dejjem kienet isa wired fejn jiena nħobb id-dar, nħobb taf kif ġifieri bħala karattru hekk u ġifieri ma ħassejtniex li Cliff pjuttost my dream came true fejn jiena stajt nrabbi u nkun jiena li qed noħroġ it-tfal u l-mara dak iż-żmien anke bis-sitwazzjoni tal-COVID kienet il-breadwinner għax il-mara kienet teacher u bdiet tallem online, taħdem mid-dar u jien noħroġ bit-tfal. Taf kif ġifieri kont nippjana l-ġimgħa, kont nkun ma' Raffel u Teresa u hemmhekk kont imbagħad iltqajt ma' missieriet oħra li qed jagħmlu l-istess ħaġa, taf kif isek you hang out u tfal jisna taf kif bdejna nrabbu hemmhekk, qed tifhimni konna noħorġu immorru x'imkien l-iftara nanniet u ommiet ma tarax il-bandli eżempju, u mbagħad taf kif isek tħossa, u mbagħad ġili xi ħadd javviċinak. Proset, kif qed qattaw nanniet speċjalment. Taf kif ġifieri hekk ġrat il-biċċa tax-xogħol jiena fejn. Interessanti li għax intkom irġieli kun hemm dik kultant ukoll li jisu qed tagħmel ħaġa speċjali meta s-sotek ħadd tagħmilha u hija expected ukollu sa ċertu punt. Ashley, u interessanti ħafna li jitnej intkom tliftu il-papa tagħkom, ma nafx dik għandi x'taqsam għatnej li intkom jew l-elf għat li tinvestu tant fl-identità tagħkom bħala missieriet. Inti wkoll jien naf bħala social worker naf li fil-social work inti bniedem li rispettat ħafna. Tajjeb, għamil żmien anka fil-association ta' social workers, ġifieri m'intix it-tip li ħadd mara x-xogħol biex għamilt ix-xogħol, għax b'mod volontarju involut ħafna fis-social work bħala xogħol ukoll, mhux hekk, bħala professjoni. Jiena meta il-involut fis-settur mit-2006, ġifieri bdejt nipprattika l-professjoni u dejjem rid trajectory minn fejn rid ngħaddi. Per eżempju rid naħdem ġo NGO l-ewwel, ma rridx naħdem ġo l-public service biex ikolli exposure kemm iktar malajr u iktar shocking kultant ukoll. U mbagħad meta dħalt naħdem fis-servizzi pubbliċi jiena naħdem fil-addiction camp fit-2009. Jien bdejt inħoss li jisma' il-karriera tiegħi qabdet ritmu tajjeb. Mu naħseb kontu narawlu koll, ġifiri bdejt nieħu iktar reputazzjoni, ġifiri kienu kun hemm nies illi meta tgħidilhom jien ngħid min jien, inti ġifiri kont ngħid mela ismi qiegħed jimxi qabli reputazzjoni tiegħi. U fis-social work għandek problema imma għax il-progression bħala karrieri hija slow immens. U niftakar meta kien ġie żmien biex jiena nibda nitla' gradi fl-amministrazzjoni tal-professjoni. Kien iż-żmien meta propju konna qegħdin insibu saqajna ma' Andrew, ġifieri aħna ġejna f'pożizzjoni l-mara tiegħi taħdem nursing aid l-isptar. Allura taħdem bix-shift, għandha fixed shift, day night rest off. Rigid u mezz, m'għandix fejn tiċċaqlaq. U l-ewwel option kienet illi hi taqleb bil-ġurnata mit-tnejn sal-ġimgħa jiena nżomm ir-ritmu tiegħi għaddej. U
tiġi bil-ġimgħa u ta' naraw ġifieri l-ewwel option kienet li morru traditional. Tieħu ħsieb l-om. Meta bdejna nagħmlu s-somom, bdejna nirrealizzaw illi Angel kienet sa titlef ammont ta' flus konsiderevoli u aħna ma naħdmux tiegħi tagħha tajjeb, jiġifieri il-flus li deħlin id-dar. U xejdulu, u kontet il-ħanċ ma tagħmilx sens ta' li da kollu biex jiena nżommu l-flus għaddejjin, taf kif. U rajna kif għamilna u jiena kont bdejt nittepja ftit, nittepja naqra l-options illi innaqqas jien mis-sijat ta' xogħol. U niftakar konna minna s-somom, bdejna naħdmu naqra kif nistgħu nlaħqu, bdejna naraw il-ħinijiet tagħha tat-tifel u kollox. U niftakar jiena kont naqqas bdejt minn 40 sija, kont bdejt naħdem 35. Kelli biċċa xogħol kont nagħmilha mid-dar u kont bqajt inżomm ma xtajt kienet statistics li żjed però għandi u time waqfet ukoll. U li ġara kien li meta nqala ċans biex jiena forsi nibda nitfa' saqajja u nibda nitla skaluna oħra, kien żmien fejn ma stajtx. U xi ftit jewis ir-reperkussjonijiet tagħha dik il-missed opportunity. Naħseb li għadni mbagħad sal-lum għal-fatt li l-esperjenza li kien hemm bżonn mbagħad bqajt ma ġibtix u allura jien naf opportunitajiet oħrajn ma stajx nidħlilhom. Issa tgħid li jiddispjaċik mhux se ngħidlek le, ġifieri mhux se noqgħod inħabba wara subajja. Ġieli jiġu ġranet jew żminijiet fejn forsi nkun ftit għajjien. Ġinkun għajjed bil-prattika tiegħi u ngħid Strinu, ma xfetti, li ma mbagħad inħares lej id-dar, mhux lej biss. Ngħid imma kieku probabbilment m'għandix hekk. U jiena minn MJ simili ħafna li jiġifieri jien missieri kien moħħti kien jilgħab fis-sidax dik it-tifla. Imma mat-tifel u trabba bla missier ukoll għax tilfu meta kellu 9, mat-tifel irrid irabbi ħiebes għax id-dinja ħad tkun jibsa li għax raġel mela allura dan irrid irabbi s-sinsla l-ewwel, ġifieri jien hekk tot il-conversation li jiġi li jilleħen missieri ma niftakrux, ma nafux. Niftakar tisfira tiegħu partikolari. Imma jekk tot kemm kelli conversations ma' missieri naħseb ma taqbis l-4 sigħat kollox. F'ħajti kollha, ġifieri, u niftakar meta kien ħajkonna tfal, irrispettivament kienx tifel jew tifla. Ma jien kontat jien irrid illi t-tifel tiegħi jrid jiftakar jew it-tifla irrid jiftakar diskursati li jien kelli miegħu. Ġifieri ma rridx jiena naħseb kienet waħda mill-aħħar diskursati li kelli ma' missieri. Kienet propju għajta, naqra ħarxa ta' xi ħaġa li għamilt l-iskola. U hekk ngħid imma jien di biss niftakar bħala conversation u mhux għax ma kienx hemm. Ġifieri missieri kien ħellimni bajnejh, ġifieri ħares lejja pup u nidħol fuq xorti. U naħseb li dik ukoll, naħseb li hu ma kienx jaf aħjar għax il-ħajja tagħtu fuq wiċċu lilu. Imma lili wkoll telfitni għax jien ma kellix dak is-sense of security illi nista' mmur u nitkellem ma' nies ma nafhomx. Għaliex għax in-nies li il-persuna li għajlu kaptu li kien il-papa illi jiena dan m'għandix conversation bridge miegħu, ġifieri dan nitkellmu bis-silenzju jistenna li jien għandi nifmu. U dak kien bniedem ċajtier. Ġifieri jekk kont mur il-pjazza li kien missieri kien bniedem minn dawn li lesti mix-xogħol u fl-erba' jrid imur il-pjazza, imbagħad imur jisma' l-quddies u jitla'. Ġifieri jien naqqasna waħda jsubaħ iż-żgħar bħala qaddis naħseb, ġifieri kien raġel li jaqra l-Bibja, taf kif imur quddies kuljum, imma mbagħad kellu l-image kompletament differenti tek, taf kif. Ġifieri kollu storbjuż, diski, films, imma r-reliġjon kienet importanti ħafna għalih. U llum hekk ngħid jien għandi kurżità, ma nafx. Għaliex ir-reliġjon kienet daqstant importanti għalih, għandi daw id-domandi li naf li m'hemmx risposta għalihom. Allura qed waħda mill-naħseb l-affarijiet li kieku tgħid li r-riċetta tiegħek ta' missier. Jekk tistaqsini minn fejn ġejja, naħseb ġejja mill-fatt li jiena ma xtaqx li t-tifel tiegħi ma jkunx f'pożizzjoni li jew ma jafx, imma ma jafx għax ma kellux iċ-ċans jistaqsini. U fir-realtà x'ġara missieri mid-accident fuq ix-xogħol, ċumbum. Ġaqqas a process of goodbye ma kien hemm. Ġiet f'pożizzjoni, il-missieri tliftu jien meta naħseb bdejna u beda jarani qed nikber u xi ftit jewis naħseb beda joqrob lejja. Ġifieri u beda joqrob mhix jien bdejt noqrob, ġifieri jien nafu kif nasal għalija nassumi għaliex beda jallimni
xi affarijiet li ju kien jaf kif pereżempju nħaddem il-VCR, kif ċertu films jinħadmu għax kien uħobb ħafna xenegġatura tal-films, kif jinħadmu props u hekk, ġifieri pereżempju niftakara. Waħda miftit affarijiet bekk nibqa' niftakarhom, il-Terminator 2 qalli għaret tara dik il-mutur mhux veru kien ġejda kemm li żar, u llum il-ġurnata naf kif għandi narafhom pereżempju dak iż-żmien. Imma hemm affarijiet oħrajn di pereżempju tar-reliġjon nistaqsi, ma ngħid għaliex kienet daqstant importanti għalih. Ġifieri għaliex għax hija domanda li affettwat lili f'ħajtu illum jien qiegħed l-estrem liħor. Ġifieri u jkun hemm dawn l-affarijiet u ma xtaqx, ma rridx, mhux ma xtaqx, ma rridx il-kelma, il-kelma qed ma rridx. Ma rridx li jiena jkolli l-istess tip ta' distanza ma' t-tifel tiegħi. Ġifieri anke ma' neputijiet ta'. Ġifieri jiena naħseb niġi dak it-tiju naqra l-balalu. Ġifieri nilab raf magħhom ma nħobbhom. Ġifieri pereżempju għandi neputija għandha 17 jiena m'għandix bniet. Nħobbhom il-bniet eżin hija xi ħaġa vera prezzjuża taf kif illi għandi bħala raġel naħseb illi għandna responsabilità kif irrabbu l-bniet. U anke x'jistennew bħala bniet. U allura għandi din il-neputija vera nħobba u jitaf li nħobba ta'. U meta kienet żgħira konna nilagħbu mod illum li kibret ma jkollniex ħafna conversations imma jkollna mas-subien pereżempju nelab raf magħhom imma nistaqsihom kif inti nieħu interess. Ġieli xi ħaġa li mbagħad għamilt mezz illi ma nagħmilix biss ma tiegħi imma anke ma' tfal li huma viċin il-familja tagħna wkoll. Matthew, ftit qabel Luke semma xi ħaġa interessanti ħafna u jien ħarbdew hawnhekk jien nħossni fortunat biżżejjed li qabel kelli t-tifla kelli x-xorti nisma' Luke jitkellem. U ħafna mill-affarijiet li bqajt nżommhom, ġifieri żammejt ħafna affarijiet mill-jad. Sitt qabel inti semmejt il-budgeting li tallimtu tqasmu l-flus waqt li fi żmien li kont qed trabbi tfal. U naħseb jien dik hija problema kbira li ħafna llum min jażel li ma jkollux tfal, jew jażel li jkollu tfal iktar tard, jew jażel li jkollu tifel wieħed minflok ikollu aktar. U r-raġuni tkun il-flus. Ġifieri u inti kont nixtieq li tiftaħ ftit żgħira fuq di tal-budgeting. Affarijiet li għamiltu, affarijiet li tallimt biex innexxi it-tfal ma jkunux dak il-pis li ħafna jistgħu jimmaġinaw li hu. Ifhem aħna bħala koppja jiena u Marija ġifieri qegħdin maħniex tip ta' li rridu ċertu brands, qed tifhimni maħniex iffissati li nilbsu ċertu tip ta' ħwejjeġ. So qisu ġiet awtomatikament li nkunu kuntenti b'ħwejjeġ ta' ħadd ieħor, letteralment. Jiġifieri kemm huma toys u kemm ħwejjeġ. So, ġifieri bħala koppja aħna we don't mind hand me down clothes. Ġifieri hemmhekk kif frankajna ħafna flus. So ġifieri apparti minn hekk ukoll fejn isna rajna li irnexxielna ngħaddu ukoll it-tip ta' lifestyle konna qed ngħixu. Tifhimni ġifieri ċaħadna minn ċertu affarijiet ukoll. Apparti minn hekk ukoll użajna affarijiet fejn għax stajna ovvjament u għax ridna reusable. Tifhimni ġifieri dika waħda mill-iktar ħaġa li frankajna ħafna flus. Ġifieri użajna reusable. Fis-sens hemm ħafna qed nipprova niftakar kif għamilna biex ngħixu bl-inqas taf kif imma jien naħseb kienet biża li skonna ħanonfqu ħafna mbagħad irrealizzajna fil-verità inti kemm trid inti ħatonfoq, qed tifhimni fis-sens jien nieħu minn ħbieb tiegħi fejn jibgħatu tfal skola privata, qed tifhem mhux għax għandi xi ħaġa kontra l-iskejjel privati jew tal-knisja eċetera. Imma aħna ħassejna li m'għandniex għalfejn taf kif għax ħaġa li ġrat milux hija fejn ħassita guilty li ddeċidiet għax ħabba loġistikament tagħmlet iktar sens li t-tfal tagħha tibgħathom skola tal-gvern fejn ħassita guilty. Ġifieri ara kemm hemm peer pressure hemm barra mill-ġenituri fuq il-ġenituri li għandna bżonn it-tfal nibgħatuhom skola tal-privata jew tal-knisja whatever.
Ġifiri hemmhekk ukoll aħna ħanifrankaw ħafna x'ismu apparti minn hekk bħalissa wkoll hemm dik l-pressure li jridu jibatuhom extracurriculum activity. Dil-ħaġla kollha li jibatuhom football, ballet, music lessons, art, da. Aħna għalissa nħossu li m'għandniex għalfejn nippakkjawlhom il-ħajja tagħhom u nitfgħu ċertu peace qed tifhimni fuq il-da. Jiddependi kollu mill-kopja ta' ġifiru l-mindset tal-kopja. Anka immorru lura anka fit-teach, meta bdejna nippjanaw it-teach, konna verament strict, ġifieri konna morna tiġijiet li huma bombastiċi taf kif imma u dak li jkun jista' jaqaf dik il-sort of mentalità fejn anka jispiċċa juħlown. Again, mhux qed niġġudika ta' ġifieri dana just aħna pala koppja ma rridniex nieħdu lawn biex nagħmlu dan it-teach u ġast il-priorità tagħna kienet il-quddis per se, the actual wedding itself, u mbagħad ridna nagħmlu teach li jekk ħadd ma jtina rigal ma bdejniex iż-żwieġ tagħna bin-negattività ta' dejn. You know, ġifiri, jiddependi kollu mill-mindset u l-koppja, ġifiri titkun pala tim u dan jiġi fi żmien tal-erosija. Fejn intu tiddiskuti mal-mara, eżatt. Infatti, għonek ħantik riċerka, li ħatġa tferħek. Konferma li għadek kif tajt inti. Kemmu importanti li fit-tfulija nifukaw liktar fuq is-sens innat ta' tfal. Mela minn flok il-ħin kollu ntuhom aħna, morna l-bale, morna l-futbol, tajjeb, imma neħalluhom, intuhom l-ispazju fejn jkunu huma nifisom u tibda ħirġa kurzi ta' minnhom. Xorta ħajjitalmu, imma ħajjitalmu għax iħossu huma il-bżonn li jitalmu l-affarijiet. Jiġifieri li qed tajt inti hemm filosofi kbar li jitkellmu fuqha, kemm importanti li tfal flok schedule minn ħaġa l-oħra ħin kollu nibbombardjawhom li nġibuhom qisu għas ċans jipproċessaw il-ħsibijiet tagħhom stess u l-bżonnijiet tagħhom stess. Importanti noħolqu l-ispazji fejn ħriġnihom aħna nagħtu daqqa ta' ballun, flok marru bil-forsi il-coaching darbtej fil-ġimgħa tal-futbol. Ma fiha xejn ħażin li tmur coaching tal-futbol, però li timla l-ġimgħa kollha l-istress li toħloq fuq il-familja. Tajjeb, il-petrol biss ukoll. U traffic. Tajjeb, u traffic, u jiena ġej naħdem ma' koppji li jgħidlek aħna ma jkollniex ċans flimkien għax wara x-xogħol. U taxi mod, jiena taxi mod ieħor u ma nix niltaqgħu biex it-tfal laħqu ma l-extracurriculars kollha. Meta fil-verità bat it-tfal tiegħek mort mixja bil-kelb jew bir-roti, xorta din jieħdu l-ħiliet li ħajjieħdu minn dawk il-lezzjonijiet u fl-istess hemm ir-relazzjoni li qed tinbena mal-familja wkoll. U naħseb huwa mument jiena wkoll li vera tkun taf it-tfal tiegħek xixtiequ. Veri dal billi ġimgħa sħan pakkjajtilhom daqqa affarijiet relatati ma' mużika, daqqa sport biex imbagħad ma' żmien tara xi preferu. Hemmhekk għandek iċ-ċans li inti stess qed tqatta' l-ħin magħhom la xorta wassalthom għandek il-ħin biex tagħmelha. U hemmhekk tkun taf vera tfal tiegħek xi jridu, xi jixtiequ u mbagħad hekk ħadd tiffoka fuq xi ħaġa tfokalhom fuq dik il-biċċa xogħol. U semmejt kelma li nixtieq niddiskutu anke għax li x'taħseb inti semmejt Luke iċċaħħadna. Issa ħafna drabi meta niltaqa' ma' nies jgħidulek jekk ħan iċċaħħad u mbagħad ħankun resentful lejn wliedi. Mela jekk jien għandi karriera sejra tajjeb u waqqafta minħabba tfal, hemm ċans li ħanħares lejhom u ngħid ħabba fihom jiena tlift il-karriera tiegħi. Jew inkella jekk kemm ċertu affarijiet li tħobbu tagħmlu bħala koppja, intu żgħid kelma iċċaħħadna minnhom biex ikollna l-budget biex nieħdu ħsieb it-tfal tagħna. Għaxli, hija vera ma jekk ħadd iċċaħħad. Jien naħseb jien kif qal tajjeb Luke ta' ġifieri jiena u Anġel naħseb kellna l-mindset li konna nafu x'irridu. Ġifieri naħseb aħna adattajna. Kieku jkolli nsib kelma flok oħra, naħseb adattajna, ma jiddispjaċinix li adattajna. Ġifieri jien niftakar waħda mill-ewwel adaptations li kellna kienet meta kien ħajkonna lilu u ridna nixxu l-imbirek pusher jew prem, ma nafx tgħidlu. Imma il-marketing, il-mekkaniżmu tal-marketing li inti jrid ikollok kollox ġdid għax ġejda l-prinċep jew prinċipessa tom fuq bagatella li ġifieri niftakar meta konna morna nduru. Mela jien qiegħed nixxi toiletries ftakara li. Qed noqgħod attent u noqgħod u nixtri xi ħaġa. Imbagħad immur nonfoq ma nafx eluf, hundreds ħa.
Niftakar aħna kien hemm hu Angel li kellu wieħed għadu kważi lest. U frijonna u ħadnieh, u niftakar aħna kellna, xumbat konna isna s-senjuri d-dar, xaħna bħalek, ġi affarietek, u għajieċ forse ma tantx. Imma affarijiet li dak iżmin, speċjalment meta kellna l-endru stajna nirtuhom, u għaliex konna isna s-senjuri, aħna noqogħdu ġodar fuq u isfel, illi diġà taħs inni ċertu nies illum jaħsbu li aħna senjuri għax għandna din id-dar fuq u isfel. Illi kellna changing station fuq, u changing station isfel. Ġiri fejn tibdillur. Imma li xi dak kien hemm in-nies kienu jafu li aħna noħduhom. Ma niftakar konna edna mela din ħduha wkoll biex bil-lejl nkunu komdi li għandna fejn ġiri. Imma adattajna ma niwajs ġiri pereżempju aħna konna nippjanaw jienu l-mara meta konna narajjes illi qabel li konna tfal insifru waħda sew. Fir-realtà ma kienniex ċans insifru, issa bdejna. Ġifieri u ma sifirniex qabel propju għax kien hemm il-Covid, kellna holiday pjana ta' ħassarni xi darbtej. Imma llum il-ġurnata minn xi sentejn ilu law u ngħid ġiet tajba xi tifel kiber, ġi s-sena l-oħra meta morna l-Asja dal-gost leħa. U l-gost tiegħi kien għax jaħasru qalli kemm jien laki illi rajthom daw, ġifieri ngħid mela jien warrajt forsi veru stajt għandi iżjed career-wise, forsi għandi pożizzjoni oħra. Ma fil-realtà qed ngħixha miegħu jien oriġinarjament dikrit. Ġifieri jiena l-expectation tiegħi kienet illi jisma' kif qed l-ewwel jien il-prijorità tajta ir-rol ta' missier. Ġifieri once li dik il-prijorità kienet ċara, allura llum ma ngħidx ma jiddispjaċinix, anzi għax qed għexta, ġifieri kienet ċaġa li kienet ġo fija u qed jirnexxi. Imma da din li semmejta u ta' Russo tagħmel ħafna sens, ġifieri u kif semmejt inti tal-extracurriculars. Ġifieri normalment jien għandi l-impressjoni tista' tkun żbaljata wkoll li ħafna ġenituri jippruvaw jimponu l-ħolm tagħhom fuq it-tfal. Ġifieri jien inħobb il-futbol u xtaqt li kont futboler. Però it-tifel tiegħi jien qatt ma ħadtu jilgħab futbol, qatt. Ġifieri it-tifel tiegħi meta kien żgħir kien artistiku jħobb ipinġi, jħobb jagħmel it-tafal. Titmur hemm, iva, mela naraw kif nagħmlu u tmur. Imma ma ġiex commitment ta' bil-fors, ġifieri kien imur once a week u jmur mbagħad on a Sunday, jagħmlu jew pjaċir jiġi, konna nwaħlulu l-pitturi d-dar, ġifieri nifriq għandu xi tnejn vera sbieħ frejn jgħin jagħmlu, allura anke jiġi xi ħadd id-dar, dik għamilta jien. Ġifieri għandu ownership tad-dar ukoll. Mbagħad beda jmur training, kienu mur martial arts, jien qatt ma tinjajt martial arts, kienu mur waqaf bil-Covid, un bad beda joġbu l-basketball, kienu mur skola sport fis-sajf, u kienu jagħmlu ħafna tipi ta' sports differenti, dawk ninżalhom il-kappell dawk. U da kien jgħid li jiena l-basketball qed jogħġobni, okej, imma trid tieħu commitment ta' club, training darbtejn li ta' fil-ġimgħa, jew trid tibqa' kif int. Għalissa qed nibqa' kif int, dak kellu għejt. Eġu nagħmlu li jgħidu. U reġa' oġbu, kien prova sports ieħor, jien pereżempju ġobna ħafna swimming. U kien imur swimming, tgħallem jom beda jiġi jew miegħi, meta mmur nqojna l-baħar sewwa ma nhom fix-xitwa wkoll, min jiġi miegħu bdew pjaċiru. Bdejt qatlu prova konsidra swimming, għalli basketball irid, u basketball għamilna. Din apparti l-extracurriculars metju, kultant beżżan ukoll li tiġi fuq ir-relazzjonijiet man-nanniet. Ġifier meta kont żgħir, jiena kont nieħu gost immur għand in-nanniet tiegħi, kont inkun looking forward li mmur għand in-nanna. Issa llum il-ġurnata ġieli tara ċertu tfal li qegħdin man-nanniet, jien in-nanna tiegħi, nanna minnhom li kienet fisset ma gawdejtix ħafna. U n-nanna l-oħra kienet naqraffa, kienet ħobna, ma kellix il-wej, xorta kienet tieħu pjaċir bina. U pereżempju jiena nieħu minn ommi pereżempju, ommi it-tifel kien ikun magħha meta beda skola darba fil-ġimgħa, tieħu pjaċir li għand qatt ma hija. Ġieli tara nanniet li probabbilment kieku jkollhom inqas ħin ma' tfal, il-ħin li jkollhom jiġi ħin ta' kwalità wkoll anke tfal li gawduhom iżjed. Anke xkultant in-nanniet nsib il-kelma tajba fimt imma nitfawlhom it-tfal f'ħoġorhom u m'għandhomx għażla laqqas, allura tqabbad kemm in-nanniet u anke tfal tfajnihom hemm u ħadd minnhom ma kellu għażla. U mhux għalhekk irridu nikkomunikaw biex hopefully aħna meta nkunu nanniet aħna it-tfal tagħna ma jkollhomx problema jitkellmu magħna wkoll, le? Hopefully il-ġenerazzjoni ta' warajna qed gawdiha wkoll. Il-ħin tad-diskussjoni kważi għaddinna, però nixtieq li nieħu kumment minn għandkom it-tnejn ukoll kumment qasir biex meqeżekwina wkoll jieħu xi ħaġa fuq dan id-diskutejna wkoll.
Nibda jilluk. Go for Jena mux ħanajt ħafna, li najt jena huwa li memx textbook ta' kif tkun missier tajjeb jew ġenitur tajjeb. Ġiviri jena ħatma kifet, ġiviri jena kont naf jisu xmarriċ, pero kien hemm ħafna affarijiet ta' kif irridhom, ma kontx naf kif inhuma, ġi għalkemm kien hemm figuri maskili f'ħajti differenti, isa kienet kont naf jisu xirrid. U tal-limt jenu koll ġiri fit-trobbija tijaj ta' ġenitur, ma nistax najt li għamilta wahdi, għax Anġel kella semu koll fuq kif jien għallum it-tip ta' missir li jien, ġifiri ma kbirċ wahdi, ma kbirt maħħa bħala ġenituri, ma fi realtà li najt li ikun hemm argumenti u ġili għajjajt, u ġili bikkieni, ġili qasam li qalbi, ma nejt minn alla seħħet, ġifiri jenek nejt kieku, probabilment kieku minix missir, ma nħossnix il-raġel komplut li jien illum. Ashley? Luke. Skużani. Le. Di il-mistoqsija biex nagħlqu ma kontx qed nistennija, imma waqt li titkellem Ashley ġewni ħafna messaġġi, imma naħseb l-iktar wieħed li forsi nixtieq naqsam huwa ġej inspirat minn il-fatt li ftit tal-jemilu klift ħabib tiegħi jiena attak tal-qalb u ġast ftit ikbar minni, xi sentejn 3 snin ikbar minni da. Ġifieri dana matul il-lejl, bum, tela. Ħalla żewġ tfal, 8 u 6, 2 girls. U għadni taħt xokk, ġifieri, u forsi għana emozzjona ruħi, imma kemm m'għandniex kontroll fuq il-ħin. You know, so forsi il-messaġġ nistanati huwa jiena gawdu kemm tifilħu it-tfal tagħkom għax illum aħna qegħdin waħda maħniex, ma nafux ġifieri kull jum huwa don u rigal għalina, ġifieri apparti minn hekk ħaġa wkoll ngħidha lili nnifsi. Tatux każ dak il-ġen u taqlib u mess li hemm id-dar, għax eventually ħatalqu għajnejkom u tiftħuhom u d-dar tkun vojta għax it-tfal ħajkunu telqu. So jien naħseb l-aħħar messaġġ li nixtieq nagħti huwa investu gawdu vera mhux ħataraw return on investment issa fit-tfal tagħkom, iżda gawdu kull mument u għattawh mal-familja tagħkom u bażikament għamlu dik priorità. Matthew? Jina ħankompli nżid ma li qegħdin jgħidu, naħseb jiena xi ħaġa li ħassejt komuni bejnietna tlieta hija il-mewt, li l-mewt kultant meta tkun ħanuża kelma forsi mhux ħadd inftiem daqshekk ta' fortunat li esperjenzajta kmieni f'ħajtek. Jekk taraf tagħmel sens għaliha, u mbagħad ħadd tapprezza iktar relazzjonijiet li hemm f'ħajtek u naħseb jiena u il-fatt li issa ħanqattar ħin ma' walidi għax issa qiegħed hawn jiena u issa nkuma qegħdin hawn. Kultant ngħidu issa ħanaħdem, mbagħad meta jalqu 10, meta jalqu 20, meta jalqu 18, ma fil-verità issa qiegħed hawn jiena u biex jiena jkolli relazzjoni nimmaġina jiena ta' 18 sena, ma' tfal tiegħi meta 18 sena, irid ninvesti ta' 18 xahar biex imbagħad nasal hemmhekk. Jiġifieri il-focus fuq ir-relazzjoni ma' tfal mhux hekk. Wasalna fit-tmiem. Kenna naħseb diskussjoni wkoll tajba ħafna, grazzi Luke, grazzi Ashley. Bħalma qal Ashley ma jeżistix textbook ta' kif trabbi, però naħseb il-fatt li dak li jkun jaqsam l-esperjenzi tiegħu, naħseb hija l-ikbar talima li wieħed jista' jieħu. Jien personali ħassejt nitallimt ħafna mill-esperjenzi dak li jkun u bla ma trid ħadd appunti minn nies differenti mill-affarijiet li jagħmlu. Nisperaw li n-nies ukoll sabuh interessanti. Għal darb'oħra, diskussjoni oħra, ħanaraw x'niddiskutu darb'oħra wkoll. Grazie.